Hallelujah, praise God. Nilqawkom eżis aħwa. Hallelujah, le sejada ma dawwarnajiex, infatti għadhom id-disa. Gloria l-mulej, imma waqt li ħafna minnkom kontu fil-kumdita ta' darkom, jon kella fejn intom somma jew fuq xogħolkom. Aħna hawnhekk il-mulej kien għadu qed jitkellem u ħajkompli jibqa' jitkellem. Kulħadd jitlob talba miegħi minn qalbek ħalli dak li l-mulej għandu għalik il-lejla tirċevih. Amen. Kulħadd jgħid missi qadis f'isem Ġesu Kristu. Jiena les nirċievi l-kelma qadisa tiegħek. Moħħi huwa alert, huwa attent biex nirċievi kelma li titrasformali u tbiddilli ħajti. Mulej qadis grazzi ta' dan l-impartazzjoni soprannaturali permezz tal-Ispiritu Santu. Amen. Morru fi ktieb ta' Tinis Latin. Ilu madwar ġimatej il-mulej poġġieli fuq qalbi biex nitkellem fuq l-impartazzjoni tal-anointings. What we call in English impartation of anointings. Il-kelma impartation jew impartazzjoni ma tantx nużawha bil-Malti, impartazzjoni, mhix kelma komuni, imma tfisser li tgħaddi, li tagħti, to give. Imma impartation iktar fija sustanza li inti tgħaddi xi ħaġa lil xi ħadd. To impart. Bil-Ingliż jgħidu impartation. Bil-Malti ma nafx għal dawk li intom professuri fil-Malti impartazzjoni. Isa forma ta' transfer. Titrasferixxi xi ħaġa. Okay? Issa għalkemm ħafna minna number one hemm bosta trasferazzjonijiet ta' impartazzjonijiet ta' anointings, ta' dilkiet. Ma klim il-kelma dilka, per eżempju, issa drajnija, ma nippreferi anointing mill-kelma dilka. Issa huwa, ġeneralment id-dlik jkun fis-sajf, jew meta jkun risis jew refu, ma nafx kif jgħidu. Ma insomma, imma id-dilka tal-Ispiritu Santu. Il-lejla nixtieq tifqu toqgħodu attenti moħħkom hemm għax nemmen li l-mulej irrid iġġib impartazzjoni ola ikbar fil-ħajja tiegħek. Amen? Issa, ħanibda mill-basic l-ewwel net, alright? Jiena fejtilkom biex imorru fit-Tinis Latin kapitlu 2, jowx. Ħammorru wkoll fil-Ktieb tas-Salmi 133, ħanaqrawhom daw il-passaġġi, imma ħanaqralkom żewġ skritturi fit-Testament il-ġdid ta' Rumani kapitlu 1. U l-ewwel Tessalonkin kapitlu 2 vers 8. Isimgħu xejn Pawlu lil Tessalonkin, minn fejn għadni kif ġejjina minn Tessalonika. Aħna għożejnikom, hekk li ridna naqsmu magħkom, mhux biss l-Evanġelu ta' Alla, dik il-kelma naqsmu magħkom hija l-kelma bil-Ingliż, jew kellha bil-Grik hija impart, to impart, hija l-kelma impartation. Kulħadd jgħid impartation. Amen. Mhux biss l-Evanġelu ta' Alla, imma wkoll ħajjitna stess. Daqskemm ħabbejnikom. M'hemm xejn li inti għandek f'ħajtek ħanitkellem mill-lat Kristjan. Għalkemm kważi tista' tgħidha f'koll. Imma ħanejda mill-lat Kristjan. Dak kollu li inti għandek irċevejtu. Kull ma aħna għandna irċevejnieh, speċjalment fi Kristu. Morru f'Rumani kapitlu 1. B'xi mod jew ieħor irċevejtu. Imma il-biċċa xogħol hija di, hemm dawk li jgħidulhom anointings jew dilkiet, jew kellha bl-Ingliż ukoll tista' tgħidilhom graces. Grace. Il-kelma grace, il-kelma anointing, il-kelma dilka qed nirreferu għall-istess ħaġa. Hawn min jgħidulhom grace, hawn min jgħidulhom anointings. Il-kelma anointed ukoll hija l-kelma tfisser id-dilka jew kellha bl-Ingliż the smearing bħalma tanti isek qed tidlek toast. The smearing of the Holy Spirit. Ġesu kien smeared, kien midluk bl-Ispiritu Santu. Issa, Rumani kapitlu 1 vers 11, isimgħu. Pawlu jgħid lir-Rumani hawnhekk jgħidulhom nixtieq ħafna narakom u naqsam magħkom
id-doni spirituali biex inwettaqkom. Smajta dik? Mela nixtieq hawn bl-Ingliż tgħidek, ħanilkom xejda kif tgħidha bl-Ingliż, Pawlu. Bl-Ingliż tgħidlek that for I long to visit you so I can impart. So, verse 11, for I long to see you that I may impart to you some spiritual gift. Mela aħna dak kollu li nirċievu hemm impartazzjoni. Aħna irċivejnieh. Issa, all right, kollox jiġi inizjat jiġifieri il-bidu tiegħu huwa minn Alla. Imma mhux kollox kull ma tirċievi fil-Kristjaneżmu huwa minn Alla għal għandek. Qed taqbdu xi ħaġa? Ħanamilkom mela is-sors huwa Alla, imma kif tirċevih huwa bil-postman. Qed tifhmuha din importanti. Għaliex għandna ħafna Kristjani li ħajmorru l-ġenna jekk huma ta' Kristu, jekk b'xi mod vera Ġesu sar is-Situ Salvatur ta' ħajthom, imma qed jimissewha fruxma ta' erjas importanti u kruċjali. Li għax jgħidu jiena Alla biss, jew jien Ġesu biss. Jekk inti vera Ġesu għaraftu bħala s-Situ Salvatur tiegħek għamiltu u emmint fih bħala liben Alla, ħanejdu ibbażat fuq Romani kapitlu 10 vers 8 u disa salvat. Fuq Ġwani kapitlu 3 vers 7, fuq jekk tibbaża fuq dawk il-tliet skritturi biss salvat. Imma hemm ħafna aktar skritturi li ħafna Kristjani jaqbżuhom. Allura inti da bħalma tiegħek jiena rid nibatlek ittra lilek. Is-sors tal-ittra jiena imma ġabilek il-postman u mingħajr il-postman ma kienx tasal. Qed tifhmu aħwa? Dan huwa prinċipju importanti fis-saltna. Jekk inti trid tirċievi dak kollu li Alla għandu għalik. Kemm minnkom trid tirċievi kollox li Alla għandu għalik. Mela int make sure li meta il-postman jiġi tkun available. Għax inti mhux il-postman tkun qed twaqqaf imma dak li Alla għandu għalik. Qed tifhmu? Issa hawnhekk Pawlu jgħid li l-impartazzjoni li jixtieq jimpartja huwa hawnhekk doni spiritwali. Doni spiritwali. Issa morru fi ktib ta' Salmi 133, 133. Dan huwa messaġġ li jekk inti tirċivih b'qalbek miftuħa, ħajbiddilek ħajtek. ħajillonċjak għal ikbar u aktar li Alla għandu għalik. Ħana araħħilkom malajra ġdi dan kull ma huwa skrituri biss. Psalm 133. Kemmi ħaġa sabiħa li u ħelwa li l-aħwa jamru fl-imkien. Bħal żejt mill-aħjar imsawwa fuq ras li jinżel mill-leħja tiegħu. U jinżel mal-leħja ta' Aron. Ismawni maħkom hawn. Aron kien il-qassis il-kbir. Il-pastor tal-Knisja, jekk il-Knisja tkun qed topera f'ordni biblika, skritturali, apostolika, l-Aron tal-Knisja huwa dak il-pastor. L-Aron ta' dak il-ministeru u dak il-leader. L-Aron ta' dak il-movement ikun hemm xi ħadd huwa l-Aron. Dejjem id-dilka tibda mir-ras, ma tibdilx mis-saqaj. Amen? Però jekk is-saqaj joperaw tajjeb, għandhom benefiċċju kbir. Għax isimgħu ħanidkom misteru. Jekk is-saqaj u l-komplement tal-ġisem joperaw tajjeb, in the long run ħajrċivu iktar mir-ras. Kif? Inti istenna ftit, jekk inti jinżel minn hawn, mhux ħajqafgħu, jibqa' sejjeħ. Allora fejn ħajqaf? Mela, jekk inti s-saqaj u topera tajjeb bħala saqaj, inti z-żejt kollu li ħajnżalaw, mhux ħajqpaw, ma jispiċċaw. Allora sa ċertu punt minn ċertu lati kif tarajek, kważi inti ħatirċivi iktar eventwalment jekk topera sew. Di faċli nagħmel tara. Issa narawha fit-tieni slatin, għax dan huwa prinċipju powerful ħafna fis-saltna.
U ħafna Kristjani jimmissjaw. Amen? Mela. Vers 2. Bħal żejt mill-aħjar imsawa fuq ir-ras li jinżel mill-leħja tiegħu. Li jinżel mal-leħja ta' Aron sa fuq il-on, sa fuq ħwejjeġ u bħat nida tal-Hermon li tinżel fuq l-oljiet ta' Sion. Għax hemm il-mulejjat il-barka. Mela l-barka qiegħda fejn hemm l-anointing. ċertu nies u hemmhekk jagħti l-ħajja ta' dejjem, ċertu nies jitolbu li pereżempju pastor berikni. Isimgħuni. Jekk inti m'għandekx qalbek disposta biex tirċievi l-barka, il-barka nagħtilek u terġa' tibbonsja l-olejja. Jekk inti qalbek m'intix pożizzjonata sew quddiem il-mulej u jekk inti ma toperax sew fil-ġisem ta' Kristu, sewwa jista' jitlob għalik il-Papa l-Isqof l-Apostlu b'kollox għax qalbek m'intix sewwa u inti dak li jiġi irrilisjat fuqek ma jistax jibqa' fuqek għax m'intix qed sew quddiem il-mulej. Għaliex inti għandek nies jkunu fl-istess knisja u qed nitkellem għal knisja li huma powerful li pereżempju wieħed isillek raġel jew mara li jredu pajjiż u jredu belt, jredu moviment u l-ieħor xejn jew l-oħra xejn żiru. Għaliex għavolja qegħdin fl-istess post imma qalba mhux qiegħda fl-istess post. Qed tifhmu aħwa? Illum ħanejdilkom kif inti tista' tippożizzjona lilek innifsek biex tirċievi iktar billi tippożizzjona lilek innifsek għal iktar dilka, unzjoni, impartazzjoni fuq ħajtek. Amen? Grazzi mulej. Grazzi Ġesu. Isimgħuha. Number 1, ħanidkom l-ewwel tliet affarijiet basic. Kull min huwa Kristjan tiġa għandu dilka. Kull min huwa imwieled minn ġdid, mhux għax tmur knisja jew tmur ġobinja, jekk inti imwieled minn ġdid tiġa irċivejt unzjoni, tiġa irċivejt dilka, tiġa irċivejt a measure, jew nkella the measure as a Christian, part of the body of Christ. Parti minn ġisem Kristu, jekk inti parti minn ġisem ta' Kristu, tiġa irċivejt l-ewwel livell ta' dilka. Amen? Għandek l-ewwel Ġwanni kapitlu 2, kważi tista' taqra Ġwanni kollu għax jitkellem ħafna fuq l-anointing, l-ewwel Ġwanni kapitlu 1, kapitlu 2, kapitlu 5, jitkellem ħafna fuq l-anointing u jgħidlek vers kapitlu 5, kapitlu 2 vers 27 jgħidlek li intom irċivejtu dilka mill-qaddis. You have received an anointing from the Holy One. All right? Imma hemm dilkiet li inti tirċivihom minn xi ħadd ieħor. Ma tistax tirċivihom minn Alla dirett. Qed tifhmu? Alla jkun dejjem is-sors, imma il-delivery boy or delivery girl may be a different vessel. Qed tifhmu? Però ħanidilkom xi ħaġa wkoll. Min ċertu lat, anke s-salvazzjoni tiegħi u tiegħek tiddependi fuq il-bniedem, kellha tiddependi fuq il-bniedem, min li ma għad. Għax xi ħadd kellu x'għandallek. Anke ħafna nies li pereżempju fl-Afrika u madwar id-dinja ħafna Musulmani jaraw il-Kristu fil-ħolm jew ikollhom viżjonijiet. Ħafna mill-ħolm taf jgħidulhom jiena Ġesu, mur għandak ir-raġel, mur dik il-knisja, ħadd isma' fuqi. Iġifieri Alla għażel li inti dak kollu li Alla għandu għalik trid bil-fors tirċivih minn xi ħadd li huwa Alla, minn inti l-bniedem Alla. Amen? Issa, hemm is-salvazzjoni nirċivuha minn Ġesu Kristu, l-anointing tal-Ispirtu Santu nirċivuh mill-Ispirtu Santu. Okay, dak huwa l-ewwel basic, dak huwa ta' kulħadd għal minnu kull huwa Kristjan. Imbagħad għandek Efesin kapitlu 4 vers 4 sa 14, għandek Romani kapitlu 12 vers 1 sa 10. Fejn titkellem fuq id-dilka tal-Ispirtu Santi fuq is-sejħiet. Għadha wkoll li intom twilidtu minn ġdid, hemm sejħa fuq ħajtek. Alla tak ukoll dilka għal dik is-sejħa. Hemm sejħa fuq ħajtek jekk inti msejħ kun evanġelist, Alla tiġi preparalek is-sejħa l-anointing tiġi l-armatura l-qawwa, għax by the way il-kelma anointing għandha x'taqsam. L-iskop tal-anointing huwa biex inti tirrenja. Qed tifhmu? L-iskop tal-anointing huwa biex inti tirrenja. Jiġifieri mhux inti biex toqgħod taqbes u tiġri madwar is-sala, dak m'hemm bżonn anointing, dak bżonn tuħu pjaċir fil-mulej that's fine. M'għandek bżonn l-ebda anointing allura. Qas biex titlob m'għandek bżonn anointing. Qed tifhem? L-anointing Alla jtulek biex inti tirrenja ma' sejħa li tak tirrenja biha biex inti ġib istaltna Alla kull fejn tmur permezz tas-sejħa tiegħek.
Però mbagħad hemm anointings impartations nistgħu ngħidulhom fejn inti ma tistax tirċivihom jekk inti ma tkunx b'mod sew allenjat, ippożizzjonat fil-ġisem ta' Kristu. U fuq dak li tinkellimkom. Għax jiena u inti dejjem ħankomplu nikbru, jekk qalbna tibqa' sew, inti dejjem ħatibqa' tikber. Intom qed tolli tidu iktar, hux? Kemm minn irid iktar? Mela ħana mela faċli minn issa. Jekk inti trid iktar, ma tistax tirċievi iktar jekk għadek ma ħsibx għall-ewwel level u tieni level. Jiġifieri jekk inti tissejjaħ Kristjan u għadek qed tiċċiċċi bil-qeda fuq il-patata u ma tagħmelx Alla, m'intix ħadd iħorġi vela tiela daqqa żraba wieħed. Għax inti bl-ewwel ħied m'għamil ġej. I always like to say, God is a wise investor. He doesn't waste anything. Amen. Issa, għal min jixxenna iktar. Alla tgħidlek, ibda usa dak li għajna tinti ġatajtek. Dak li inti ġab id-depositajt fik. X'inti tagħmel bih? Dak li inti depositajt fik. X'qed tagħmel bih? Qed taqdini. Għax irid iktar qawwa, m'għandek bżonn iktar qawwa, iktar ubidjenza trid. Amen. Il-qawwa hemm iktar qawwa, Għax hemm livelli ta' anointings. Hemm livelli ta' grazzijiet. There are levels of anointings. Għalhekk inti għandek knejjes fejn ma tara qatt fiq, qatt ma tara ħadd jinħeles, ma tarax nies jirċivu Kristu. Nies ngħidulhom moviment, dawk ngħidulhom monumenti. Alla mhux monumenti jrid, Alla jrid moviment tal-Ispiritu Santu. Amen, halleluja. Allura inti għandek nies fej dasek saru monument, mietu. U jeżistu ħafna bħalhom madwar id-dinja, f'Malta inkluż, mietu. Imma Alla għandu iktar, kulħadd jgħid Alla għandu iktar. Amen, halleluja. Fit-2 Korintin kapitlu 9 vers 8, ħanaqraw hemmhekk malajr, 2 Korintin. 2 Korintin kapitlu 9 u vers 8. Tejtek, Pawlu jtek, Alla mbagħad għandu l-ħila ifawrek b'kull xorta dawarka hekk li dejjem u f'kollox ikollok kull ma hu biżejjed għalikom u jibqalkom ukoll għal kull opra tajba. Mela Alla mhux jidik biżejjed għalik, infatti inti titlob qatt biżejjed għalik. Anka mill-lat finanzi tgħid Lord just meet my needs, that's a selfish prayer. Għana jina mulej kull marit naqra qawwa biex neleb din l-oġġeħ ta' ras. Le. Tini iktar għax Alla jrid jagħmlek lilek conduit tal-qawwa tiegħu. Mhux għalik biss, għal ħadd ieħor. Amen. Allura dejjem itlob iktar. Number 1, mhux essax għandek għalfejn titlob iktar, essax kull ma għandek tagħmel inti tippożizzjona ruħek tajjeb, ħalli tirċivi dak kollu u tirċivi iktar dak kollu li Alla diġà għandu les għalik. Amen, għax inti ma jfissirx għax illum titlab tara, il-lista da talabni illum da ma preparajtlux, x'għan għamlu? Għax da talabni iktar illum ma preparajtlux, Ġifieri inti fil-ħajja tiegħek inti tkun qed tikber, nista' ngħidilkom faċilment kif, less of you and more of him. The more less of you, there will be more of him. Amen. Alleluja. Issa, ħamorru fit-tieni slata, morru hemmhekk malaj. It-tieni slata huwa passaġġ potenti. Ħafna minnkom naħseb rajtuha kemm il-darba u għandu ħafna sinifikat minn xiex tista' titgħallem. Jekk aħna mmorru f'dan il-passaġġ tat-tieni slatin minn vers ħanibdew minn vers 4, kapitlu 2. Ħanibda minn vers 2, Elija qal l-Eliżew, ma l-intom tafu li kien hemm Elija, il-profeta, u Eliżew l-assistent tiegħu. Fil-Bibja di tara ħafna drabi, mhux fit-Testament il-Qadim biss, imma fit-Testament il-Ġdid. Li Alla jkun hemm il-bniedem talla u jkollu l-assistenti tiegħu jew wieħed jew ħafna. Pawlu kellu bosta, kellu Timotju, l-Onesiforo, il-Titu, sewwa. Hawnhekk Elija kellu l-Eliżew, Elisha bl-Ingliż. Però believe it or not, apparti Eliżew, taf li kien hemm 50 oħra. Kontu tafu li kien hemm 50 oħra
fl-iskola tal-profeti. Imma wieħed biss irċieva. Naraw, isimgħu. Elija qal l-Eliżew, waqtaw għax il-bulej bad nisa Betel. Imma Eliżew wieġbu, isimgħu il-qalb ta' Eliżew. Daqs kemm hu ħaj il-mulej u daqs kemm inti ħaj, ma nħallikx. U ninżlu tnej Betel. U wliet il-profeti fit-Testament tal-Qadim kien dak jgħidu l-iskola tal-profeti. Ġieli smajt bija fit-Testament tal-Qadim l-iskola tal-profeti. Għal dawk li huma kontra l-iskola, fit-Testament tal-Qadim teżisti l-iskola, fit-Testament tal-Ġdid teżisti l-iskola. Tirranjus, l-iskola ta' Tirranjus, fl-Atti tal-Apostoli kapitlu 19. U wliet il-profeti li kienu Betel ħarġu jilqgħu lill-Eliżew u qalulu, taf inti lillum il-mulej sejħu lil sidek minn miegħek. U qalilhom naf jien ukoll, għodu bi kwietkom. Għala ħalek, marx nisma'. Dik hija GJM version. U għalija għallu Eliżew, għotaw, nitolbok, għax il-mulej batni Ġeriku. Ara kemm għadda testijiet Eliżew. Ara kemm il-darba kellu opportunità biex jaqta' qalbu. Ara kemm il-darba kellu opportunità biex jiġi distracted. Daqs kemm hu ħaj il-mulej u daqs kemm hu ħaj inti ma nħallikx u marru Ġeriku. U liet il-profeti kienu f'Ġeriku ħarġu jilqgħu l-Eliżew qalulu. Taf int illum il-mulej se jħodlok il-sidek minn dejk. Min miegħek. U ġibhom nafa tagħha kemm tgħidu minn, għalek biex tisma'. Mhux hekk eżatt jgħid, għodu bi kwietkom. Vers 6. U għalija qallu otaw, nitolbok għax il-mulej batni il-Ġordan, it-tielet darba di. U wieġbu daqs kemm hu ħaj il-mulej u daqs kemm inti ħaj ma nħallikx u telqu 52 wieħed minn uliet il-profeti telqu magħhom. U għadu ftit il-bot minn qudiemhom u huma tnej waqfu quddiem il-Ġordan. Kemm kien hemm uliet il-profeti daw kollha kienu profeti training, prophets in training. 50. Issa xi ħaġa interessanti, fl-ewwel slaten 18 għax m'għandix il-ħin biex nelabora ħafna, Eliżew kien diġà midluk. Tiftakru meta Eliżew kienet jaħdem fl-alqa ta' missieru, kienet jieħu ħsieb il-bejjem u għadda Elija fuqu, tefal mantar fuqu. U il-Bibja tgħidlek Eliżew qabad il-bejjem tiegħu mar jissagrifikhom u ħalla kollox u beda jimxi wara Elija. Dakinhar Eliżew kien diġà midluk. Imma kulħadd jgħid hemm iktar. There is more. Għas-salvazzjoni tiġa għandek dak kollu li għandek bżonn. Imma għax-xogħol tal-Alla hemm iktar. Hemm iktar. Amen. U Elija qabad il-mantar tiegħu kebbu u ħabtu mal-ilma u dan inferaq lem u lawn, jiġri aħna ġieli smajna l-istorja ta' Mosè kif feraq l-ilma, ma kienx l-ewwel wieħed tal-hekk, u laqas l-unika wieħed. Ma jista' jkun kien l-ewwel wieħed, imma ma kienx l-unika wieħed. Għax kien hemm Elija, anke Eliżew feraq l-ilma. Jiena ġieli friqtu l-ilma, nagħmel idejja taħt is-sink, u noqgħod nagħmel l-ilma nagħmlu hekk naħadd mal-aħra u nafruq l-ilma. Alleluja. U ġara li huma u jaqsmu Elija qal l-Eliżew, itlobni x'għandi nagħmellek qabel ma nittieħed minn ħdejk. U Eliżew jieġbu, ħajkun hemm fija żewġ isma jew żewġ porzjonijiet mill-ispirtu tiegħek jew inkella minn l-ispirtu li hemm fuq ħajtek irrid iddoppju jien. Dak kien jiġi River of Love. Kien jara kbir, halleluja, u kien raġel ta' fidi. U kien jemmen li dak li jitlob jirċievi. Amen. Isimgħu x'qallu Eliżew, nixtieq nifxeħ xi darba fuqha. Elija, believe it or not, hemmhekk qalu tlabt xi ħaġa ibsa. Tlabt xi ħaġa ibsa. Issa Eliżew diġà għadda ma ta' testijiet,
kellu ħafna kristjani fil-fellowship li kien imur miegħu aħħa u jgħidu lu inta tara kbiri u ta' ħajqa fejja. U dak jgħidu, tawa, marx nisma'. Jiena ħanżomm għajnejja fuq ir-raġel Talla, fuq il-bnidem Talla, għax dak għandu xi ħaġa li hija tiegħi. Qed tifhmu intom qed taqbdu xi ħaġa? Il-ħasra hija daw il-50 setgħu jirċievu l-istess li kien ġej. Ma wieħed biss irċivija. Int ħadkun dak il-wieħed. Inti ħadkun dik il-waħda. ħaġa jibsa jekk tarani nittieħed minn ħdejk, ikkun lek hekk, jekk le ma jkunlekx. Mela dak kellok kien ħajkollu test tal-konċentrazzjoni. Jiġifieri tiżomm għajnejk fuq is-sors minn fejn ġejja din il-grazzja. U ġara li huma sejrin jimxu jitkellmu f'daqqa waħda karru tan-nar biżwiemel tan-nar jifridhom firidhom minn xuxin u għalija tala fis-sema fir-rifnu. Eliżew baqa' jħares, kulħadd jgħid baqa' jħares, żamajnejh fuqu u jgħajjad. Missieri, dajem tal-im sħiħa fuqu, malux għaw ras. Yo, bro, yo. Missieri, il-karru ta' Izrael u r-kiba tiegħu u ma raħx iżjed u qabad il-fiħ wejġu u ċarratom biċtejn. Imbagħad ġabar il-mantar ta' Elija li kien waqa' minn fuqu u raġa lura u waqaf max-xatt tal-Ġordan. U ħal-mantar ta' Elija, sal-mantar xi jirrepreżenta? Ħafna minnkom oblida fuq għadi. Jirrepreżenta id-dilka tal-Ispirtu Santu li kien jimxi fiha Elija. Ma stenna ftit. Eliżew, l-iskrittura tgħidlek, għamel id-doppju li għamel Elija. Issa ħanatikom dinja revelazzjoni powerful. Għal-Kristjan li jara fis-sejħa tiegħu fi Kristu, inti mhux biss imsejjaħ biex tagħmel l-istess sopri ta' Kristu, imma biex tagħmel id-doppju. Għax meta Ġesu tela s-sema, ħalla warah l-anointing fuq il-Knisja. Għalhekk għallhom mhux biss tagħmlu l-istess sopri, imma ħa tagħmlu iktar. Issa l-question mark tiegħi għal ħafna Kristjani inkluż pastors mexxejja u huma x'inhuma tal-kulinkwa denominazzjoni, ħafna mhux tal mhux qed jagħmlu iktar, dan laqqas biss bdew ixommu għall-qawwa Talla. Anzi xut minnhom jgħidu la demonju. Ara kemm vera m'għandhomx la attra discerniment. Nice fellowship to attend. Amen. U l-mantar ta' Elija li kien waqgħu fin fuqu u ħabtu mal-ilma qal, fejnu Alla, il-mulej Alla ta' Elija issa, fejnu? U ta' daqqa fuq l-ilma u dan inferaq. Lawnu lem u Eliżew għadda minna ħal-oħra mela it-tielet darba li qed naraw mill-inqas fl-iskrittura fej baħar jiġi maqsum. Issa, naraw il-mirakli ta' Eliżew. Għal dawk li intom forsi taħsbu, kemm hawn minnkom tontu tixtiequ tkunu id-dixxipli ta' Elija u lidejkom. Għaw xi wħud minnkom sejrin ikar. I'm not sure. Am I supposed to? Is it a good thing? Is it safe? Jekk intom taqraw il-kapitlu wieħed, Elija kien għadu kemm jibda il-chain restaurant tal-Kentucky Fried Chicken. Qed nagħmilhom reklam, u mbagħad ibatuli il-sponsorship. Għaliex jekk inti tara qabel, diġà kien ħaraq mis-seba' bagħad in-nar fuq l-ewwel 50. U mbagħad it-tieni 50 u t-tielet 50 xi ħadd ġie f'sensi u qallu please ħanna Elija taħraqniex u marmi jew għas-sultan. Elija ma kienx sweet pastor. Kemmu ħelu, kemmu friendly, għax iċempilli kull jum u jqgħod ħsiebi. Elija ma kien jagħmel minn ġindel.
Elija ma kienx jiġri warajk, in kont timxi waraj. Mendi xej kontra il-pastors li jiġru wara n-naċ. Et niprofa nejnkom li l-vessela li għabli inti Alla batlek biex il-miraklu tijak jiseħ huwa ma jixbaħ xejn il-vessela li inti tfittex. Inti xi trid li kollok postman ħelu jew kollok ċek tajjeb fil-posta. Mela għalija l-postman jista' jkun ikraħ daqs dawa balla, laqwa li wasal ċek. Għalija l-postman jista' jkun jinten laqwa li waslet id-dilka tal-Ispirtu Santu u jien irċevejta. Għal-raġuni qed ngħidilkom di, ħafna jimmissjaw is-sejħa talla, il-pożizzjoni u l-impartazzjoni li Kristu għandu għalihom għax il-pastor jgħajjad, għax ma jogħġobniex kif jilbes, għax ma jogħġobniex kif jitkellem, u inti qed timmissja il-breakthrough tiegħek kontinwament. Mhux qed ngħid biss għalija, qed nitkellem għall-ġisem ta' Kristu kollu. Għat attent. Għax il-vessela li jinti tfittex ma teżistix. Let me say that again. Il-vessela kif fassalta f'moħħok int li qed tfittex ma teżistix. U batlek dik il-vessela l-mulej mhux biss biex inti tirċivi d-dilka ta' impartazzjoni imma wkoll biex qalbek fil-proċess iġġiba f'pożizzjoni biex tirċievi. Għaliex inti ċ-challenge tiegħek mhux biex tiddilja, iċ-challenge mhux li tiddilja mal-anointing, iċ-challenge huwa li tiddilja mal-ġisem. Allura inti bħalma kien Elija, Eliżew ma' Elija, Aron u Hur ma' Mosè, daw kienu ħafna minn nies. Ġieli smajtu bi Smith Wigglesworth intom? Kama minnkom tixtiqu li intom kontu ma' Smith Wigglesworth. Pero ħafna kristjani ma kienu xikampaw, għiku. Askont ma jgħidu ċuħut, jgħidu li kien sharp, mux għednilkom issa tiskuza il-karnalità tijak. Għax Smith Wigglesworth allura għax kien sharp allura issa mela ħan ġustifika li jina sharp. Għednejdilkom hija li għaw ħafna vessili talla jkunu midluka ġenwinament imma l-bnidem kristjan ignorant immatur karnali jiġġudikax skont il-ġisem minn flok jara d-dilka li hemm fuq il-ħajja. U jimmissja il-miraklu li Alla għandu għalik. ħanejdilkom per eżempju xi ħaġa żgħira. Alla li kien qalli jiena rridek tpoġġih taħt il-qaddej tiegħi Kenneth Hagin. Lax nifansjaħ, għax ma konx nifansjaħ kif kien iżom ruħu. Lax kon nifansjaħ kif iżom li l-nifsu ġismu. Lax kon nifansjaħ l-accent tiegħu. Lax kon naħseb li huwa ħafna friendly. Imma sempliċiment għax emmint smajt ċalla Alla x'qalli u jiena għajtem nonora lill-bniedem talla. Sakemm Alla ir-Rilisjani sewa biex jiena nagħmel il-missjoni li jiena Alla kellu għalija. Imma il-challenge fejn kien? Il-challenge ma kienx meta jipridka l-kelma, il-challenge ma kienx il-kelma li kien ixandar, il-challenge kien li jina rrid niddilja ma' persuna li l-karattru tiegħu qabli ma jolqotnix. Għax mhux bħali jiena I'm a people person. Da kien cold u jekk jgħaddi u tipprova toħodlu bidu jaħsbek dubbina. Sa mhux għax kien arroganti, għax kien stramp. Ma kienx arroganti, anzi kien bniedem umli ħafna. Imma kien bnidem riservat. Għabrina nħobbu bnidem nuqot naħan, ekaj bro, jej, halleluja. Tifem? Imma ħafna fitxu jej bro, halleluja, u kull ma jihdu xej bro, halleluja. Għalix fil-proċess inti biex jidirċivi impartazzjoni minn Alla, qalbek trid tiġi umli. Qalbek trid tiġi disposta li Alla jgħidlek irridek titallem to look beyond the flesh. So that you can receive the impartation I have for you. Irridek titallem tara aktar il-lin mill-ġisem. Ħalli inti tirċivi l-impartazzjoni li għandi għalik. Amen?
Hemm pastors u leaders li forsi ċertu fil-karatteri tagħhom jogħġbuni forsi iktar minn ċertu nies oħrajn, imma titgħallem meta inti tkun matur, tibda titgħallem kif tonora il-bniedem Alla, sew kux maskili jew femminili. U tajt, dan jiena il-promozzjoni tiegħi hija konnessa ma' dan il-persuna. Ħafna minn nies li ġew River of Love, is-salvazzjoni tagħhom believe it or not hija konnessa miegħi. Fil-ma sens, għax jien xandartilhom u salvaw. Alright, Ġesu bissu għas-salvatur, imma Alla nqeda b'din il-ħmara. Qed tifhem, Alla nqeda bik darb'oħra b'xi ħadd ieħor. Mela Alla dejjem jinqeda b'xi ħadd biex iġiblek xi ħaġa. U inti tittaraf li din hija don minn Alla u minn flok toqgħod tikkritikaħ u tattakkah jew tattakkaw tattakkom li by the way tiġi taħt il-ġudizzju Alla. U ħanet tibessija. Nies li attakkaw il-nies Alla, l-bnedmin Alla, number one jekk inti għandek qatra biża Alla aħrab minn dawk taħt in-nies. Aħrab. Għax il-valenu li joħroġ minn fomhom huwa l-valenu li inti ħatirċievi fid-dilka tiegħek. L-iskrittura titkellem li hemm dilkit li huma tainted, ikkontaminati, kontu tafu? Biex ġew kontaminati? Critical heart. Għanidkom xi ħaġa. Morru fit-tinislat enemek, fejn konna. Ara x'ġara min vers min vers 23. Dan Elizew, id-dilka ta' Elija qiegħda fuq issa ara x'ġara. U minn hemm tela Betel, u kif kien tila fi triq ħarġu xi tfal żgħar mill-belt u bdew jiddeħku bih u jgħidulu itla ja qaraj. Ja jruħ ġifieri. Itla ja qaraj. U hu allura di mhix popolari, da mhux passaġġ popolari. Ħares lehom u seħħithom f'isem il-mulej. U ħarġu żewġ orsijiet mill-foresta u żbranaw 42 tifel minnhom. Min hemm Elisej wasal sal-muntanja tal-Karmel minn reġa' lura fi Samarija. Ħantikom twissija għal min għandu widneh biex jisma' u biex qalbek ma tiġix kontaminata. Ma jkollkom qatt x'taqsmu ma' ħadd li jikkritika nies Alla għax il-ġudizzju Alla jiġi fuqek 1000%. 1000%. Jekk tgħid li ma difejna fit-Testament Ġdid, hemm turrun. Atti tal-Apostli huwa mimli bihom. Għodu attenti. Għaliex inti meta tmiss il-bniedem Alla qed tmiss il-mimmi ta' jnej Alla. Ftakar, meta għajna mill-mod per esempio ministru partikolari, inti forsi ma jaġbaf ċertu immenti lilek, min saqsik għall-opinjoni, Alla għazlu, għazila, Alla dilika, jew dilika, minar ma saqsa lilek, għax ma kellu bżon l-opinjoni tijak fuq. U meta inti tiġġudika dak li Alla birek, inti tisti din il-ġudizzju Alla fuqek. Ħanilkom aħwa, il-biraħ din il-mara konti nitkellem jiena miegħek, kif tiftakar? Hawn nies u ħantikom twissija sewwa li ħajmutu qabel żmienhom għaliex ġew kontra nies midluka Alla. It's called premature death. Hawn nies li anka qegħdin f'pulpti li jgħixu b'mart kontinwu għaliex kontinwament jattakkaw nies ta' Alla u jikkritikaw nies ta' Alla. Ħanilkom taf x'inhi l-ħasra? Ħanilkom x'inhi l-ħasra. Il-ħasra hija di. Id-dilka tal-Alla li hemm fuq dik il-persuna li jint qed tattakka u tikkritika, hemm probabilità serja li hija propja dilka Alla li batlek biex ifejqek. Hija probabilment hija propja dik id-dilka li Alla batlek biex inti tirċivi minn għandhom, jew minn għandu jew minn għandha, biex inti nħeles u tirċivi barka. U minflok inti bżaqta. U Alla żammek kontabli.
Ħanilkom aħwa, meta inti tintaqa' marrit jina number one bħalma tafu jina kontra b'mod assolut meta jiġi attakkat b'nidem talla. Ara ma jekk naqbad iġaħat minnkom jina ħanċaffarkom straight forward bla dubju. Imma hawn nies li jiena ġint għal moħħhom li kif tiltaqa' naqra magħhom jibdaw jaqilgħu il-ħama kontra dak, kontra dik u ma jifqux. Issa, ħanilkom x'nosserva jiena jekk tridu di temnunix fiha. Mhijiex il-pjan Alla li l-bniedem hekk imsejjaħ Alla jgħix kontinwament marit. Mhijiex. Jew oppressat. Jista' jkun attira l-ġudizzju Alla fuq dak il-persuna? Jew dik il-persuna? Jiena nemmen 100% ekki. Od attent, għax dak li inti tikkritika, int ħatkun kontabli tiegħu quddiem Alla, speċjalment nies Alla. Dottrina tista' tfihim il dak li jkun għaliex forsi ma taqbilx ma' ċertu dottrina. Imma tattakka nies Alla, isimgħuni dawk kollha tisimgħuni hawn preżenti u hemmhekk fuq it-televiżjoni u YouTube. Jekk intom tmorru xi knisja, jew xi jekk imsejja komunità, lil pastor jew il-leader jew sejjaħlu li trid. Jattakka nies Alla aħrab għax minn dak l-ispirtu ħajjiġi fuqek. Dak huwa l-istess ta' impartazzjoni li ħadd irċievi jien. Dak huwa l-istess impartazzjoni li ħadd irċievi jien. Jekk inti mhux qed tifhem dal-messaġġ, mur isma' l-messaġġi ta' qabel jagħmel dawn l-aħħar xahar fuq il-biża' Alla. Issa, kemm hawn minnkom tidu iktar? Għanna rikom ftit messaġġi malajr, issa nagħlqu. Praise and worship team, can you come? Da attra mill-messaġġ, ma jimpurtax. Number one, l-iskrittura titkellem fuq dilkiet anointings li intom bħalma tafu skont Efesin u lew Romani u lew Korintin. Hemm anointings differenti, ġifieri min huwa għandu sejħa ta' evangelist ikollu anointing partikolari ta' evangelist. Għalkemm kulħadd jista' evangelizza, ma mhux bil-fors huwa evangelist. Għalkemm kulħadd jista' jipprofetizza, ma mhux kulħadd huwa profeta. Għalkemm kulħadd jista' jagħmel xogħol pastorali, ma mhux kulħadd huwa pastor. Ma min jopera f'dak l-uffiċċju ikollu dik id-dilka partikolari. Imma dak ukoll ifisser li m'għandux id-dilkiet l-oħrajn. Mela inti hemm dilkiet fil-ġisem ta' Kristu. Anointings. Li ovvjament int m'għandekx. Ħanilkom statement. Gordon John Manche huwa pakket ta' dilkiet. Xi tfisser? We are all a mixture of anointings. Number one, anointing li jiena onorajt u poġġejt taħt missieri spirituali. Anointing li nirċevejt li jiena poġġejt taħt il-qaddej tal-bulek li Alla nnifsu qalli biex jiena npoġġi u sallum il-ġurnata jiena għandi taħtu. Sewwa il-Ministeru ta' Rejmak Internazzjonali. Pero hemm anointings oħrajn li nirċevejt, meta jien pereżempju ikun hemm ministeru li jiena onorajt, li jiena berekt, li jiena attirajt. Dak l-anointing jiena irċevejt minn għandu. Għandikom eżempju. Waħda mill-affarijiet tantem xtidajt fuq dal-messaġġ, forsi jekk għalajt inkompli. Imma tantem ħafna mid-drabi fl-esperjenza tiegħi di ħanejda minn esperjenza u anke minn esperjenza ta' bosta ministri oħrajn. Il-anointing li possibilment ukoll inti qed tattira fuq ħajtek jista' jkun dik il-persuna inti rajta fil-ħolm tiegħek. Kemm minnkom kellkom ħolm fejn rajtu bniedem Alla jiġi jżurkom jew jkellimkom jew jitlob fuqkom olidejkom. Hemm probabilità li dik il-persuna hija il-persuna li Alla għażel biex inti tirċivi anointing minn għandha. Issa, peress li aħna nirċivu anointings għandek il-missier spirituali dak wieħed ikollok mhux mija. Imma mbagħad hemm anointings differenti. Pawlu qal meta jiena nixtieq niġi għandkom ħallina nimpartja bl-Ingliż bil-Malti ma nidux impartja ngħaddi fuqek. To impart upon you spiritual gifts. Mela we can receive spiritual gifts. Imma number one, qalbek tkun b'tali mod li inti tonora dak il-ministeru. You have to respect, jiena nħobb ngħidlek.
you attract what you respect. Ħantikom eżempju. Hawnhekk din l-oħt, grazzi bole għalija, u ħafna minnkom, kemm hawn minnkom intom tħossukom li toperaw fl-evanġeliżmu. Olli dejkom toperaw fl-evanġeliżmu, fid-don tal-evanġeliżmu. ħafna minnkom. Kemm hawn minnkom ikolkom ħafna ħolm profetiku, olli dejkom. Tidnejdilkom għaliex. Għax intom qegħdin taħt dilka evanġelistika u profetika. Per eżempju, din is-sister reċent issa bdiet tgħidli mhux ilha anke waħda, ma bosta, fejdu li meta bdejt niġi River of Love, bdejt nirċievi ħafna ħolm. Beda jżid ħafna ħolm profetiku. Għaliex dik kombinazzjoni? Because that is the type of anointing that you are sitting under. Prophetic. Għattifem, per eżempju, għaliex ħafna Kristjani f'River of Love joperaw fil-qawwa li jkeċċu xjaten u Kristjani oħra le. That's the type of anointing that this ministry carries. Amen. Issa, ministeri oħrajn li jiena nħares lehom, nonorhom, and if I truly show respect and honor, għax honor hija waħda miċ-ċavetta biex tirċievi impartazzjoni, inti probably ħajkollok impartazzjoni minn dak il-ministeru. U hemm bosta ministeri li jiena fejn anke ġi rajt nistalla jiġu jitolbu fuq fil-ħolm. Li mhux il-pastor tiegħi. Imma this is a man that I've honored and I love. Kollox ikollu tajjeb, u probably le. Perfett bħala bniedem, far from it. Imma naraf id-dilka li hemm fuq ħajtu. Ħallina nibbenefika minna dik. Ħallina nikber għax jiena bniedem greedy għall-affarijiet Alla. I want more. Amen, hallelujah. Amen. Hallelujah. Grazzi Ġesu. Ħantikom ftit punti fuq dak li qrajna. Iżmawna. Hemm dilkiet fejn inti pereżempju kemm hawn tafu pereżempju nies li għandhom anointing li operaw fil-fejqan. Nafu, jien naf. Però mbagħad broke. Senna fti. Because there is an anointing for financial blessings. Mux kull min għandu d-dilka ta' fejqan, bil-fors għandu d-dilka ta' prosperita, allura mela jina ħanfittex, jow Alla jista' jġib li fħajti, nies li għandhom dik it-tip ta' dilka fuq ħajjithom, to receive from it. Fejn għandek nies, per eżempju, li kull ma jmissu daw, jitbirek finanzjarment, imma mbagħad dejjem ibatu bil-mart. Għaliex? Because that's not the anointing they carry. They carry a different anointing. Għalhekk inti id-dilkiet li Alla jtik, number one, apparti li inti titbirek bih, imma il-biċċa kbira tkun għal ħaddieħor. Inti għandek bżonn id-dilka ta' ħaddieħor biex tibbenefika int u tiegħek jibbenefika minnu ħaddieħor. Qed tifhmu aħwa. Halleluja. Ejja titkellem fuq b'dilkiet u misteri ta' ministeri. Dilkiet ta' ministeri, mhux just to be a Christian, you need just Christ. Amen. Halleluja. Għandek ministeri fejn għandhom an anointing of wisdom. Oħrajn għandhom anointing ta' revelation. Taf li għaw ministeri jint, per esempio jint għandek ministeri li għal-kem jifxandru l-Vangelu imma ħafna mid-drabi jixandru biss il-ħalib. Tengoda l-ħalib. Imma għaw ministeri li jixandru ħafna revelazzjoni. They have a lot of revelation in their teaching. Why? That's an anointing of revelation. Qed tifhmu aħwa? Halleluja. Allura inti jekk inti tippożizzjona qalbek għal sewwa għal dawn l-affarijiet, inti tibbenefika minn dak kollu għax aħna jiena u inti we are a package of influences of anointings. Issa fl-aħħar mill-aħħar jiena poġġejt taħt Kenneth Hagin and I'm wonderfully grateful to God for it. But I'm not Kenneth Hagin and I'm not interested to be Kenneth Hagin. Imma I honor the man. I sat under him. I served him. U li kiku għalla ma għalix nġi Malta, I'm still serving him till this day. And I would be happy, grateful. Amen. Halleluja. Imma nara fil-ħajja tiegħi fejn Alla influenza li ħajti ħafna b'dan ir-raġel u hemm nies oħrajn bħal Tom Brown influenza li ħafna ħajti Tom Brown
Imma Tom Brown avolja gustus, jien gustus iktar minnu. Għatifmu, intom kolla gustużi u nizbiħ tal-mulej, halleluja. Xed nejdilkom jiena, kem nixtieq għandi iktar ħin. Halleluja. Em anointings ta' fejqan. Per eżempju, Benihin. Fid-dinja, taf kemm min ikkritawi Benihin, imma hemm anointing fuq Benihin għal-fejqan. Hemm ministeri, per eżempju, għandhom anointing partikolari għal-ħelsin. Per eżempju, naf nies li għandhom per eżempju ministeru ta' ħelsin u fejqan ma tantx tara. Jew, those are different anointings. Everybody say, hemm iktar. I want more. As a matter of fact, I don't want more, I want all. Irrid kollox, kull mandu għalija, amen. Għalek inti tkun xtuba u toqgħod tikkritika nistalla. Għax qabli dak li l-min tikkritika, qabli għandu l-miraklu li inti tistenna minn Alla. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Ħanidilkom daw il-ftit punti u nagħlqu. Number 1. Bizda xej ftit punti maħana, ismawni, moħkom hawn. Number 1. Biex inti tippożizzjona lilek nifsek biex tirċivi impartazzjoni ola u iktar minn dak li Alla diġà jagħmel fik. Number 1. Ara fejn il-mulej poġġik fil-ġisem ta' Kristu. Importanti. Għal dawk il-Kristjani jiġu minn Knisja l-oħra, I'm sorry, you're just poorly spiritual vagabonds u Alla ma jistax bjafdak b'qatra anointing lilek. Infatti basta minn daw il-Kristjani taf kif narhom jien u għajdu li jekk intom tarawx bħali. Nixfa spiritualment. Nixfa. Dead, m'hemmx l-ebda frott f'ħajjithom. U x'ovvja jekk inti kontinwament qed tiddiżonora lil Alla. Liema Kristjan jiġri minn Knisja l-oħra. Għax kollha l-passat ħżien Alla jbierek, and biss it-tajjeb. X'periklu hemm għalik li qed tisma' daw imbagħad tkompli tagħmel u taffeġ? Mela number 1, għan nitkellem għallu liedi kollha ta' li jintom Alla bagħatkom hawn, dak kollha li jintkom u wellitkom hawn, gibirtu hawn għal ġittakom. U daw kol simili li mhux bil-fors parti minn xirka ma xirka ħelti, oħra ħelti għax hawn ħafna xirek morda, imma xirka ħelti. Onora il-bnidem talla. Onoraħ, jew oronara. Mux adora. Onora tfisser li inti turi rispett. Iżżomm stima healthy u l-istima turi li inti bnidem matur. Tifhem? Dik tfisser li jekk nonora l-passer tiegħi. Qed nura li jiena matur, jiena bnidem matur għax qed għallim kif nonoraħ. Jew nonora jekk hija marat Alla. Sewa, mela number 1. Stay close. Kulħadd jgħid tibqa' viċin. Stay close. Isimgħuni. Ħafna lili jien iktar illum il-ġurnata nirringrazzja Alla għandi 50 sena u nirringrazzja Alla ta' kull minuta tagħhom. Però il-ħin tiegħi huwa għandi nozzu ħafna. Allura jiena ma rridx inqatta' ħin ma' nies li ġast qed ifittxu jew naqa' flus, jew naqra talba, jew naqra fixer upper. Go to the next church, down the road. M'għandix ħin għandak, jina rrid nimministra nies li għandhom il-ġuħa l-Alla, li jridu jikbru, li jridu jkunu ġganti tal-fidi u jredu l-pajjiżna u l-Ewropa bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Halleluja. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Mela, 1, stay close. Kun viċin, stay close. Di kolla tista' toħduhom daw il-punti ħadthom minn tieni slat enta. X'iktar, neħħi distractions. Ħanejdukom kull ħaġa li ma tgħinekx tasal għall-lan li Alla għandu għalik issir awtomatikament distraction. Amen. Jekk inti tant għax irid nagħmel hekk, għax irid nagħmel hekk, my goodness gracious kemm għandek distractions f'ħajtek brother, jew sister. X'sejjaħlek tagħmel Alla? Neħħi distractions, u distractions xi kultant ikunu well-meaning Christians, ta' għanillek. Li jiġu f'ħajtek biex jaħlulek il-ħin.
issa tkunx arroganti, imma itallem il-prinċipju, dak huwa prinċipju. Key number 3, għadni kemm mort ministeru jena ġewwa Tessalonika. Ministeru grazzi mulej li bedda ġewwa Niġerja u ministeru li jena nonora. U nitnikket meta nisma' suppost Kristjani mimlijin valenu jikkritikaw dan ir-raġel tal-biża mis-sek tistħi. Tidnejdilkom kien hemm wieħed Taljan. Kien hemm brother Taljan ġim il-Knisja ta' Lirio Porello, nistgħidilkom. Issa Lirio Porello tafu minnu Lirio Porello, bniedem Talla, apostlu, teacher, jopera fil-qawwa Talla. Sewwa. Għallina ġejt minn dik il-Knisja, għaliex il-mulej kellem il-pastor tiegħu kellu relazzjoni tajba, that's fine, good. Imma għetlu ħansasik mistoqsija, għetlu kelma waħda ridek tatini fuq il-ministeru li jalla sejħlek issa biex inti tkun fih. Tista' tgħidli xrajt fih kelma waħda, konsistenza. Min tant klim konsistenza. Tidnejdilkom il-bniedem li jirċievi l-anointings u d-dilka tal-ispirtu tal-qawwa tal fuq minnu, il-bniedem li huwa konsistenti. Ma tistax tagħmel ġimgħat titlob u mimlinar u mbagħad il-komplement tax-xarri qed u silġa. Konsistenti! Għalhekk għandek ħafna Kristjani jisom murtal tal-festa, xelu għal ftit minuti u mbagħad fejn marru. Era, dak ma għax li jrid ibidel id-dinja fejn mar. Dak ma għax li taħajtu l-Kristu issa xejn mu ħajwaqfu dak xejn ġralu issa ħabat rasu ma ximkien issa raġa. Kolati għajda konsistenza! Halleluja! Jekk inti tara l-kapitlu 2 ta' Slaten, aħna naqrawhom f'5 minuti dak il-kapitlu, dak għaddew ix-xhur. Bej waħda oħra da qalbi tiegħi. Għax aħna naqraw vers 1, vers 2, vers 3, la kemm faġina, bej stage u ieħor għaddew it-testijiet, imma x'baqa' leżew baqa' konsistenti. U n-nies li ħajamlu storja u ħajkdbu l-istorja l-Alla f'dan il-pajjiż u fid-dinja huma nies li huma konsistenti għax tista' ssibhom hemmhekk xita, nar, sħana, kesħa, dejjem issibhom konsistenti. Halleluja. Alla m'għandux jambi nies li huma mimlin żelu u m'għandhomx qattra karattru. Konsistenza. Halleluja. Tismax, punt 4. Toqgħodx tagħti widen u tisma' lil dawk li m'għandhom l-ebda qatra ta' perċessjoni f'ħajjithom, ma jifhmux fl-affarijiet spiritwali. Ismani, toqgħodx tisma' nies min jikkritika nies Talla li jxkeċċu xjaten, meta dan l-istess persuna li titkellem qatt mara l xi ħadd laqqas ikeċċi dubbina. Il-dak mort tieħu l-parir, minn għandak il-dak mort tieħu parir. Għaxad għallek, għax dak il-pastor u għax dak ħajmu l-infern, dak minnu, mela Alla, u inta mintu għax għallek u, daqsek balala ent. Ma nisa ma badnix narblu kollox bil-Bibja. Għax għalli il-pastor li knisja tiegħu nixfetu metetux. U għax meta xaqra l-xaħat tifi u jenħeles dak għallu mid-demonju. Very nice, continue għu taf kam ħatik beru ħatma il-pjan tal-lafajtek glussu. Kompli sejrik. Number 5. Dini ċavetta kbira, da muftiħ, mux ċavetta. Number 5, kulħadd tismani. Il-profeti 50 kienem maħwa. Kolla kienu jafu l-Elija. Wieħed irċiva d-doppju li kellu Elija. Tidnejlek ma kellux Elija li tilfuħum misjaħu dawk il-50. For grantedness. Drawħ l-Elija s-sada. Imma Elisew għatma daħal fiż-żona ta' for grantedness li draħ il-sidu, l-pastor tiegħu, l-bniem Talla, dak ma draħx, dak baqa jwiċċu, dak baqa jkompli jkun miegħu, baqa ħdeħ, baqa jaqdih, anke jekk xi kultant bass ma tax każ, jekk xi kultant beżaq ma tax każ, għax jiena dan huwa r-raġel Talla li Alla sejjaħli biex inkun miegħu għax dak li Alla għandu għalija ġej minn din il-vessela. Amen. Amen. Toqgħodx titħaxed bass, kollha kemm intkom bossu naħsebu. U mhix xi dawwa b'daqshekk. Amen. Hallelujah. Praise the Lord.
U min jaf kem tejdu erwieħ. Mux tab xej ħadd ma ħajmor il-purgatorju għax mim libas jaħazra. ħadu pjaċir bidi ħadu għad marru kull ħadd jibad il-bassem il-purgatorju. Very nice smell. Enjoy the ride. Anyway, kull ħadd jgħid for grantedness. Tuħux for granted il-bnidem talla. Għax għal il-kelma bassa, ġonu għazza, da ma jistax kun bnidem talla. Jina bnidem talla. U bil-bassa u bla-bassa xorta nibal bnidem talla. Hallelujah. Amen. U miġ dawa. Just get off of your religious horse. Amen. Hallelujah. Ismawni. Imma l-pastor tijak għad ma jitkellemek. Il-pastor tijak huwa l-pastor tijak. Jina pastor tijak. Amen. Hallelujah. Jina martin kun bħal ħadd u martin kun bħali ma tistax għaxin oriġinali. Amen. Amen. Isma. Bis-serjetat ngħidkom di tal-for grantedness. Familiarity breeds contempt. Meta inti ssir familjari mal-bniedem talla tiqaf tirċievi. Tiqaf tirċievi. Ngħidilkom xi ħaġa brothers and sisters. Ara konferenzi jiena mort tużana Turrun. Knejjes kbar u ministeri li qed iredu d-dinja raj Turrun. Hawnhekk illum għandna rappreżentant ministru li huwa rappreżentant tal-Ministeru Christ Embassy International ta' Pastor Chris Oyokilo ma' magħna hawnhekk. Tidnejlek in-nies kollha li jirċievu l-iktar minn għandhom daw in-nies. In-nies li jkunu ġodda. Tidnejlek min jirċievi l-iktar mirakli meta jiġi River of Love. U min jirċievi l-iktar fejqan, u min jirċievi l-iktar ħelsin. Tidnejlek, in-nies li jiġu ġodda. Għax m'għandhomx diġà preconditioned idea. Allura meta jiġu l-ġodda isalvaw fi u jinħelsu, my goodness gracious, mbagħad jiġi xi waħda u xi wieħed fejn li pastor jiena hawnhekk kien minn snin, kif għadni ma fitx? Għax ħadd il-bniedem talla for granted. Għaliex dawk il-50 profeta ma rċivewx l-istess ħaġa li kellu l-irċiva Eliżew? Għax bdew jieħdu r-raġel talla for granted. Għadda mhux l-Eliżew bissaw l-li jagħmlu għamlu għal Ġesu. Da mhux Ġesu bin Marija u Ġesu bda ma nafuħx for granted. U ma fiqux. For granted. Isimawni, li tista' tajat li ras u mhux ħana ħalija. Tista' tajat li ħuta mhux ħana ħalija. Tista' tajat li whatever u mhux ħana ħalija. Imma jekk inti ma tarrekonoxxix id-dilka talla li hemm fuq ħajti, int ħadibqa' b'xejn. Simple as that. Għax id-dilka li għal appoġġja fuq ħajti hija għalik biex tgawdi int. Imma li l-moment li toħodni for granted, jew nis oħra talla toħodhom for granted, daqshekk tiqaf tirċievi. Tiqaf tirċievi daqshekk. Għax ħadni for granted u da mhux Gordon data Marjella kemm jinkwita miskin għal dik il-mara. Kemm baqa' jaħasra. Ejn itolbu għall-mara. Amen, jiena bniedem imqareb u ma rridx inkun bħalek boring. Jina ekka minni għallam għareb, għax ekka ħobrim għareb, għal-alla, amen, biex irriet il-sisin tal-infern ġo dan il-pajis, u dan il-pajis għed jimbidel, halleluja. Halleluja. Meta għed il-kelma bassa, Alla baqa fuq tron, ma waqax minn fuqem, amen, halleluja. Just destroy every religious spirit and attitude you have in you in Jesus' name. And let's eat some real food. Amen. Hallelujah, xiktar. Amen. Gloria al-mulej. Mela, għod attent, punt 5, tuħux for granted il-bnidem talla, mux għanajlek għalija bis. Għax jek kintejna m-matur konferenza, jow tiġi l-konferenza tal-Ispirtu Santu. Għal-dana fuq, għal-da diġaġi. Jaħasra. Le, da ma tanċi ġobni ta' għabli dak għalla għal-miraklu li għandek minn dak li ħagġibule. Għattifem. Ma tistax tirċiv, punt 6, ma tistax tikber fid-dilka tal-Ispirtu Santu waħdek. Amen, Alla dejjem ħajpoġġi xi ħadd f'ħajtek biex inti tirċivi minn għandu. Amen.
Grazzi Ġesu. Punt 7. Elizew kellu jżomm majneħ fuq il-bnidem tal-bulej biex jirċivi minn Alla li Alla għandu kallu għalija. Amen. Punt 8. Itallem. Ħani għafaw il-lejla. Mbatt inkompli fil-kas il-ġimgħa d-dieħla. Ismawni. Itallem onora id-nistella. Itallem. Ħanilkom xi ħaġa. Issa tkunx balalu u tifhimni ħażin. Meta jiena u inti naqdu n-nistalla, all right, sa ċertu punt kulħadd huwa b'nisem Alla il-Kristjan, jekk huwa. Imma hawnhekk pereżempju jgħidulu the man of God. Għaw pajjiżi fej the pastor jew the prophet or the apostle jgħidilkom the man of God. Mhux qed ngħidulkom għalija, italmu, just grow. Itallem. Itallem onora n-nistalmu lej. Għax li tonora hija ċevetta għal miraklu tiegħek. Bis-serjetà ngħidlek. Bis-serjetà kollha ngħidlek. Tonora billi taqdi, tkun disponibbli sewwa minn qalbek, minn qalbek. Tifhmunix ħażin li ħanejdilkom. Number 1 Alla jaf il-qalb. Mod kif inti tista' titteppja, you tap into the anointing. You cannot buy anointing. Kulħadd jgħidha, you cannot buy anointing. But you can access the anointing if you give from your heart the right offering. Fejna fil-Bibja di? Ħafna, jekk inti tmur fit-tieni kislata n-nerba, tiftakru dik kien hemm dik il-mara armla. Elizew Maranda. Kella kienet broke qed tmut bil-ġuħ. Ma kella xejn. Imma l-ftit li kella ġabitu għand il-bnidem Alla. Nista' ngħidilkom li dak li ġibet il-bnidem Alla għal il-bnidem Alla kellu turrun minnu. Imma peress li Alla ra qalba b'dak li tat accessat, accessed, activated the miraculous healing power of God for abundance and breakthrough in her life. Għodu attenti, għax nafaw minn ministeri jgħidlek, if you want this anointing, send this much of money. That's hogwash, all right? That's not Bible. Imma hemm vera realtà fil-Bibja li jiż-żerrija tiegħek li inti tiżra qabli dik tkun li l-ak taċċessa u tattiva il-qawwa tal-anointing fil-ħajja tiegħek li għandek bżonn. Issa qod attent, peress li issa itallimtuha biex ma tmux tgħid issa ħamela ħanktab check. Qod attent, because God will see your heart. All right? Imma hija realtà. Għax inti we show honor by what we give. And also how we give, all right? Mela, u di mhux l-ewwel darba milta jiena, jkun hemm ministeru li l-mulej jħossu qed jgħidli iżra żerrija f'dan il-ministeru, mhux id-deċma. Żerrija, iżra ministeru, żerrija f'dan il-ministeru. U ġili għamilta. And I received. Il-ministeru li morna issa ġa fih, Zrajt zerrija, mux ta' barra minn hawn. Ma ħanedrom ħaġa ħwa. I received an impartation. Jina ġivejt impartation. Il-weekend li għadda ġivejt impartation. Jina morta l-impartation. U ġivejta. U ġejt l-ura b'impartation sija, ġdida. Jon kella extra, ħanidu għek. Mux għax ma kelli xim. Imma, there's something I want. Do you understand? Hemm ħafna iktar xnitalmu fid-di, għen umu blifa. Number 1. Jekk inti l-lum qed tisma' dal-messaġġ u qed hawnhekk għall-ewwel darba, u għadek minn tix salvat, l-ebda flus ma tista' tixra salvazzjoni bihom. L-ebda tip ta' sagrifiċċju, inti titċeda qalbek u temmen fl-iben Alla Ġesu Kristu biex u tagħmlu s-situ salvatur ta' ħajtek. Jekk illum inti qed hawnhekk għall-ewwel darba u tgħidli pastor, jien nixtieq nagħti ħajti l-Ġesu Kristu llum mill-ewwel darba biex dik id-dilka tal-Ispiritu Santu tiġi fija biex nkun vera b'nidem Alla, biex nibda il-pass dan il-mixja tiegħi mal-mulej. Għaw xi ħadd illum għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek lill-Kristu għal idej. Anybody here, lift up your hand. Praise God. Anybody else? Għaw xi ħadd ieħor. Għaw xi ħadd ieħor. Ħani det talba, dak kollu li għolejtu idejkom, suppostu lejdu idejkom, ifqu fejn intkom please jekk jkun tiċċaqalqux, ħani tolbu dit-talba, mbagħad tiċċaqalqu kemm tridu. Dawk intom fuq Facebook u YouTube, jekk inti tixtieq tagħti ħajtek lill-Kristu, dan huwa ċans għalik.
Minnaw jibda, għax pija dak kollu li ma jiswix għalik jekk inti m'għandekx di. Id kollok il-Kristu, titamlu s-sidu salvatur ta' ħajtek. Lesi tejda dit-talba, brother, warajja? Ejda talba warajja, dak kollu lejtu idejkum. Itolbu mija jessa stess, ejdu missi għaddis. Grazzi tal-Ispirtu għaddis tijak. Illum u lej, nitolbok, ejja f'ħajti, salvani, kun inti s-sidu salvatur tijaj. Poġġi fuq it-tron ta' ħajti mu lej Ġesu. Aħfilli d-nubieti, aħsilni bid-dem għaddis tijak, u mu lej għaddis l-lum, jina l-lum tijak. Nemmen fik mu lej, impoġġi l-fidi tijaj fik mu lej Ġesu. U nagħti lilek kull glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Jekk inti din emminta minn qalbek li Ġesu huwa l-mulej u s-salvatur u li Alla qajmu mill-imwiet ma' telet jum, illum inti salvat. Issa kompli jikber, ibda qra l-Bibja, itlob u tkellem għal-mulej kuljum u bdejja xirek. Ma tistax tikber waħdek. Tikber f'xirka knisja, jekk tikber, titwettaq il-pjan tal f'ħajtek. Amen. Il-pija intom YouTube, narakom għada fil-ħodu, il-messagġ jibda bejwet war 11, jiddependi, il-servis jibda fl-10,